Fid-dar ċentrali u fost il-partitarji nazzjonalisti għam paniku kbir wara li xandret l-intervista tal-kap Elix Borg ma' John Malija, intervista li konfermat kompletament kif Elix Borg mhux lest biex imexxi il-pajjiż. Dan ħareġ fost oħrajn bin-nuqqas ta' sustanza li wera il-kap nazzjonalista meta mistoqsi fuq dettalji dwar il-viżjoni tiegħu b'Elix Borg ma jgħid xejn ħlief li se jaħtar bordijiet u esperti. Nappuntaw board illi jkun dedikat biex jibda isolvi il-problema ta' traffiku u diversi mhux numru. Ovvjament il-master plan xejn isir, imbagħad jiddeċidu l-esperti dan qed ikun hemm technical team x'għedlek qedlek ħanappunta board biex dawn il-miżuri jimplementhom. Noħolqu board illi joħloq fast track process. Imbagħad nibdew niddiskutu mal-esperti biex naraw li minni il-way forward. Tantu hekk li persuna mill-udjenza spiċċat saqsietu jekk hux mistenni li jkun Prim Ministru tal-bordijiet. Ħafna mill-affarijiet li s'issa tkellimna u anke f'mistoqsijiet l John kollha bordijiet, studji, eċetera. Ġifieri nistgħu naraw li l-ewwel sentej ta' Partit Nazzjonalista ħajkunu studji, bordijiet. Sanittant der ukoll in-nuqqas ta' umilta fil-kap nazzjonalista li meta mistoqsi fuq dikjarazzjonijiet li jagħmel dwar il-bini ta' torrijiet f'Għawdex u anke il-mediċini ġeneriċi m'għamel xejn ħlief waħħal f'kollox u f'kulħadd, inkluż il-wan minn barra fih innifsu. Anke hawn l-udjenza preżenti deret imbelħa bl-attitudni ta' Elix Borg. Mela, il-wan ma żbaljajtx ġiet spind. Hemm differenza bejn spin u żball. Ġifieri meta kien hemm bżonn ngħid li żbaljajt, nammetti li żbaljajt. Meta ġiet spind, ngħid li ġiet spind. Ġifieri fuq dil-kwistjoni tal-Skyline Policy ġiet spind. Dan il-paniku derfu l-mezzi soċjali wara li xandret l-intervista u anke l-għada filgħodu. Bosta persuni fosthom ħafna partitarji nazzjonalisti kitbu li huma iddiżappuntati b'dak li raw minn Elix Borg. Oħrajn irrimarkaw in-nuqqas ta' sustanza li deret u li huwik ma jiddeċidix u li ma jammettix li jizbalja. Kumment li der minn bosta kien li l-Partit Nazzjonalista għamel l-għażla il-ħażina b'Elix Borg għax sempliċiment mhux lest għall-kariga tal-kap tal-Oppożizzjoni u wis inqas għal dik ta' Prim Ministru. Fil-fatt bosta semmow lil Lejdrin Delija u li kieku kien u fuq l-istess siġġu il-preżentazzjoni kienet tkun ferm differenti. Sanittant is-sors mid-dar ċentrali l-istess wieħed li l-4 filgħaxija żvela magħna li kienet issejħet laqgħa urġenti tal-grupp parlamentari għalinna li ħarġet ordni biex id-deputati nazzjonalisti kollha jiktbu kummenti pożittivi dwar il-kap biex idawru in-narattiva skomda li kien hemm.